Fatti dwar in-nemel. In-nemlu huwa insett żgħir u għandu 6 saqaj. Hemm ħafna tipi differenti ta' nemel. Il-ġisem tan-nemel għandu 3 partijiet li huma ir-ras, it-torax u l-abdome. In-nemel juża l-ħalq biex jiekol, iġorr liż-żgħar tagħhom u kif ukoll jiġġieled kontra l-għadu tiegħu. In-nemel ukoll huma differenti, dawn jistgħu jkunu suwed, kannella jew griżi. In-nemel juża l-antenni tiegħu biex ixomm, imiss, iduq u jisma'. Id-dar tan-nemel issibha f'ħafna postijiet differenti. In-nemel jgħix fi gruppi imsejħa kolonji. In-nemel jiekol insetti, pjanti kif ukoll frott. Ir-reġina tagħmel il-bajt. In-nemel jaħdmu ħafna fl-istaġun tas-sajf. Is-suldat tan-nemel huwa ikbar minn nemel ieħor. In-nemel iġorr affarijiet itqal minnu. L-għasafar, iż-żrinċiet u annimali oħra jieklu n-nemel.